Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq dwar l-importanza li jkun hemm sforz kollettiv u koordinat biex l-irwol li l-Unjoni Ewropea għandha fuq livell globali jissaħħaħ. Dan waqt li attenda l-laqgħa informali tal-Mexxejja Ewropej u għas-Summit tal-Unjoni Ewropea u l-Balkani tal-Punent fis-Slovenja li bħalissa qed tokkupa l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fl-ewwel jum id-diskussjoni ffukat fuq l-irwol tal-Unjoni Ewropea fuq il-livell internazzjonali fl-isfond tal-aħħar sviluppi fuq livell globali u laqgħa diskussjoni dwar l-istrateġija awtonoma fil-waqt li tenna dwar l-importanza li l-Unjoni Ewropea ma tkunx reattiva iżda ċertu sitwazzjonijiet ikunu antiċipati. Qabel tkun diskussa fid-dettall aktar tard dan ix-xahar fil-laqgħa tal-Kunsill Ewropew f'diskussjoni preliminari dwar iż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija madwar l-Ewropa, il-Prim Ministru Malti stqarr li l-piżijiet ġodda f'dan iż-żmien ta' rkupru mill-pandemija ma jistgħux jintefgħu fuq in-nies. Semma wkoll il-punt li huwa importanti li nipproteġu l-ċittadini tagħna miż-żieda fil-prezzijiet. U għalhekk ikun nemmen fil-fema tiegħi huwa żball kardinali li f'dan il-mument ta' rkupru ekonomiku iż-żidiet li qed naraw fil-prezzijiet tal-enerġija jinxteħtu fuq in-nies. U hemmhekk fejn qegħdin naraw ukoll aħna bħala pajjiż li nintervjenu sabiex nibqgħu nżommu lill-poplu tagħna protett minn dawn iż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija fil-waqt li fl-istess waqt fuq livell ta' Kummissjoni u ta' Kunsill Ewropew aktar tard dan ix-xahar insibu soluzzjoni potenzjalment permanenti għal dan il-fenomenu li qegħdin nesperjenzaw bħalissa. Fis-Summit tal-Unjoni Ewropea mal-pajjiżi tal-Balkani, fil-waqt li tenna dwar l-importanza tal-kooperazzjoni ma' dawn il-pajjiżi, il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-appoġġ tal-Gvern Malti sabiex dawn il-pajjiżi wkoll jissieħbu mal-Unjoni Ewropea.